Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista esprimew l-għadab tagħhom għal fatt li titħallew fil-għama fuq diversi temi u kwistjonijiet fl-istess waqt li tħossuhom ukoll imwarbin mit-tmexxija ta' Bernard Grech. Dan joħroġ minn kummenti li ħut għaddew lill-Gazzetta Malta Today wara li ddeskrivowha bħala laqa aġitata nhar it-tlieta 9 ta' Jannar. Hawnhekk ukoll stqarrew li qamu argumenti sħan bejn bosta deputati sa mill-bidu tagħha waqt li kienet jagħmel l-introduzzjoni tiegħu il-kap beda l-laqa billi jgħid li jeħtieġ inkunu iżjed preżenti u eqreb tan-nies ġie kwotat jgħid mill-Gazzetta wieħed mid-deputati. Il-Malta Today kompli tirrapporta li bosta minn dawk preżenti kienu urtati għal dak li ntqal. Qed nitkellmu kontinwament u niddiskutu varjazzjonijiet ta' kwistjonijiet iżda ma nsibu l-ebda appoġġ mill-istrutturi tal-partit. Il-Gazzetta kompli tirrapporta li d-deputat ieħor qabel ma tali dikjarazzjonijiet u tenna li l-Partit Nazzjonalista qed jażel li jiffoka fuq niċeġ partikolari li n-nies bilkemm għandhom interess fihom. Deputat ieħor li tkellem mal-Malta Today ġie kwotat jgħid li l-partit fl-oppożizzjoni jidher li hu maqtuħ minn kwistjonijiet aktar importanti, xi ħaġa li qed tagħmillu ħsara politika. Minn perspettiva purament politika irridu nkunu f'kuntatt u konxi ta' dawn il-kwistjonijiet u nibdew nitkellmu iżjed dwarhom inkella ma nistgħux inkunu eletti għal deputat ieħor nazzjonalista.